Il-Ministru tal-Finanzi Clyde Caruana reġa' konferma li qed jara problemi kbar ta' vijabilità fil-proġett imwiegħed mill-Labour stess fl-aħħar elezzjoni ġenerali u inkredibilment issa wara dawn is-snin kollha il-Gvern jidher li għadu bla pożizzjoni dwar ser jiġri mill-proġett ta' trasport tal-massa. Kien għalhekk illi Net News staqsa lill-membri parlamentari Laburisti x'inhi l-pożizzjoni uffiċjali tal-Gvern dwar din il-kwistjoni tant importanti. Inti fuq il-metro ma min taqbel ma' Robert Abela jew ma' Clyde Caruana? Naqbel ma' Gvern Malti, grazzi. Ma' Robert Abela jew ma' Clyde Caruana xi tgħidu affarijiet differenti inti ma temmenx f'xejn ġifieri. Kien tgħidu. Għandha ssir il-metro inti personali. Dak kien tgħidu. Għandha ssir. Grazzi. Kemm tirrispondini biss. Taħrab ħafna minna, Ministru. Mistoqsija tiegħek kważi qed tgħid li qed jgħidu affarijiet differenti. Xekku. M'għandi l-ebda dettalji fuq viabilità tiegħu ħankun onest. Mhix xi ħaġa li taqa' taħt id-dekasteru tiegħi. Il-Ministru Caruana qal illi we have to get it right. Naturalment xi ħaġa bħal din widu. Għalli ma tagħmilx sens li jsir, u da kemm il-darba wara x-xettiċiżmu tiegħu. Kif qed li kien kont kabinet u kellna kabinet twila x'kun qed niskutu ħafna affarijiet. Ma tantx isu qed jara ma li kapaċi tkun vijabbli din inti personalment. X'taħseb u forsi tista' tgħidilna ħadd ma lilna il-Gvern fejn sejjer il-Ministru tal-Finanzi ta' Ħareslem. Il-Prim Ministru tgħidilna xi ħaġa oħra. Dak x'qalu t-Times. Però il-Gvern fejn sejjer lejn metro jew le? Jgħidilna l-proposti tiegħu li qed jagħmel jikkwantifiku. Fuq il-Gvern, però il-Gvern il-Partit Laburista jgħid fil-Gvern, x'ha jsir? Ħaseb għall-Partit Laburista fil-programm elettorali kienet, jiġifieri dawn l-affarijiet ma ntaħsbux qabel. Mhux għalhekk isiru feasibility study. Programm elettorali però kienet fih. Aħna feasibility study jsir. Il-pjan tal-Gvern x'ħajkun eżatt, ħassir il-metro mhux se ssir il-metro. Jiena nirreferik għal qal il-Prim Ministru. Però qasu ċar ġifieri hux ħassir jew le. Nerġa' ngħidlek nirreferik għal dak li qal il-Prim Ministru. Fuq il-metro għadna qegħdin nisimgħu qed insegwu jekk qed tistaqsini fuq l-aħħar. Naħa ta' Clyde Caruana jew ta' Robert Abela? L-iżviluppi tal-lum qed insegwi minn fuq il-media. Clyde Caruana ġifieri. Ma kellix inċans nara x'qal eżatt ma żgur li naqbel mal. Ġifieri li jaqbel. Inti taqbel mal-metro forsi nistgħu. Jiena naqbel mal-proġetti kollha li dan il-Gvern qiegħed jagħmel sabiex il-familji Maltin u Għawċin ikomplu jgħixu ħajja. Fuq il-metro forsi se jagħmlu, forsi le. U waqt li l-Gvern ilu mill-2013 biex isib tarf tal-kriżi ta' traffiku li issa saret problema akuta, ħadd ma jista' jifhem eżatt li ma' rotta se jkun qed jieħu Robert Abela meta għandu Ministru tal-Finanzi li qed jgħid totalment l-oppost tiegħu. So I'm very skeptical and I think I'm duty bound to speak my mind about this for the simple reason that I don't want this country to go along something and then we realize that we're doing a mistake.